Kull nofsija van ġdid u modern se jkun qed idur madwar it-toroq tal-Belt Valletta u jabbi passiġġieri minn postijiet li sa ftit tax-xhur ilu għajla tgħaddi karozza tal-linja. B'investiment ta' 120,000 euro, il-van tal-Malta Public Transport li topera s-servizz tal-karozzi tal-linja se jintuża flok ir-rotta 130, rotta li tieħu lill-pubbliku min-naħa l-oħra tal-Belt Kapitali. Din hija l-iżgħar rotta li għandha l-kumpanija imma hija waħda popolari ferm, hekk kif is-sena li għaddiet ġarret ma' 60,000 passiġġier. Ir-rotta tintuża ħafna mir-residenti Beltin li ħafna minnhom huma anzjani. Għal dan il-għan il-van huwa aċċessibbli ferm kemm għall-anzjani kif ukoll għal persuni b'diżabilità. Il-General Manager tal-Malta Public Transport, Konrad Pule, spjega kif dan il-van mhux biss huwa aċċessibbli imma huwa ddiżinjat biex idur fit-toroq dojoq bħalma huma tal-Belt Kapitali. Imma l-body tagħha tkun customizza l-lokalità bħal tal-Belt. Id-daqs tal-Belt ovvjament l-infrastruttura tillimitak ħafna fuq x'tista' tagħmel u aħna nkunu għażilna l-aħħar teknoloġija meta jiġu għall-emissjonijiet u anke għall-ħsejjes. Jiġifieri l-idea hija li għalafol ngħaddu minn ġol Belt kemm jista' jkun ċentrali nduru mal-Belt kollha prattikament kemm jista' jkun innaqsu l-emissjonijiet għal-residenti. Il-Ministru għat-Trasport Jien Borġ qal li din ir-rotta hija waħda popolari u l-kumpanija kompli tittejjeb dan is-servizz ta' trasport pubbliku fil-Belt Kapitali. Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Deo De Battista qal li l-ħsieb tal-Gvern huwa li l-ġbir tal-iskart isir b'van u mhux aktar bitrakk sabiex ikunu aċċessibbli għat-toroq tal-Belt Valletta.